Nilqgħukom għal programm Malti Kulturali fejn se nitkellmu dwar il-flora u l-fawna u t-tradizzjoni kulturali tal-pajjiżna. Illum se nitkellmu dwar is-simar u r-riserva, però se nibdew b'filmat edukattiv qasir u nirritornaw għall-istudju sabiex nibdew l-intervista. Ibqgħu magħna. Ir-Riserva Naturali ta' Simar hija żona protetta li fiha 6.7 tomma. Tinsab fil-lokalità tax-Xemxija fuq il-Pwales. L-isem Pwales ġejja mill-Latin li bil-Malti tfisser passasa jew marx bl-Ingliż. Simar hija waħda mill-aktar riservi ewlieni f'Malta. Din ir-riserva naturali jieħdu ħsiebha l-organizzazzjoni BirdLife Malta. Simar tikkonsisti minn diversi habitati bħala dajjar, qasab u siġar. La dajjar tista' ssib diversi għasafar tal-ilma, fosthom il-blonġun żgħir, is-sarsella, il-bufla tal-qasab u l-egret abjad. Matul l-istaġun tar-rebbija tista' anke tara tip ta' safar imsejħin il-barn swallow li jpassu dan l-istaġun. Dawn tista' tarahom jieklu insetti fl-dajjar. L-istorja ta' Simar hija waħda ta' negliġenza. Qabel kienet tintuża bħala miżbla bi pjan li ssir theme park, però dan il-pjan falla u l-BirdLife Malta ħaduha fuqhom infushom biex jibdew jirrestawrawha. Grazzi ta' dan is-simar hija riserva b'saħħitha li nafu llum. Nilqgħukom lura ġew l-istudju u nisperaw li ħadtu gost waqt il-filmat. Se nibdew bl-intervista u magħna għandna il-kap tal-immaniġġjar tar-Riservi Naturali Mark Gawci. Kif inti Mark? Jiena tajjeb, grazzi ta' li laqajtuni f'dan l-istudju, grazzi u prosit ta' dan il-feature vera sabiħ li juri l-sbuħija tas-simar. Mela Mark, x'qed isir fis-simar biex tiġi preservata il-ħajja tal-asafar u annimali oħra? Ara, is-simar għandha diversi titli nista' ngħidilhom hekk ta' protezzjoni. Primarjament hija sit ta' Natura 2000, ġifieri taħt il-liġijiet Ewropej, is-simar u l-madwar tagħha għandhom jingħataw l-ogħla livell ta' protezzjoni u din l-ogħla livell ta' protezzjoni tingħata għal dawn il-postijiet għax ikunu importanti ħafna għall-ekosistema u għall-biodiversità differenti, ġifieri barra numru kbir ta' safar li jifqu hemmhekk fil-passa uħud minnhom li huma rari u fil-periklu wkoll għax in-numri tagħhom huma ftit fl-Ewropa, hemm ukoll speċi oħra bħal ħut il-bużaq li hija l-ħuta nazzjonali li tinstab fi ftit postijiet, fi ftit riservi bħas-simar. Barra minn hekk hija wkoll jgħidula Special Protected Area, hija Special Area of Conservation u Santwarju tal-Asafar. Jiġri dawn it-titli jingħataw fuq il-karta u fatwalment minħabba li l-post ikun importanti ħafna. Ġifieri akkwantu ta' protezzjoni s-simar għandha l-ogħla livell ta' protezzjoni possibbli. X'miżuri ta' restawrar qed jiġu meħuda biex titjib il-biodiversità ġewwa s-simar? Ara, kif intqal fil-feature il-BirdLife Malta tieħu ħsieb ir-Riserva Naturali tas-Simar. Issa, dan x'nagħmlu aħna ma nqumux filgħodu ngħidu llum tgħid se nagħmlu nħawlu siġra u lem jew nagħmlu xi ħaġa hekk. Darba fis-sena jsir pjan ta' maniġġjar, pjan li jkun għalkemm ta' sena jkun jara a long term vision, bażikament, kif il-post ħantejbuh dejjem għall biodiversità kollha including l-asafar. U il-pjan li nippreparaw jarawh u japprovawh l-ERA li hija l-entità responsabbli minn siti ta' Natura 2000 f'Malta. U jsiru ħafna, ġifieri jsiru pereżempju tindif ta' xtut tal-gżejjer biex l-asafar ikollhom fejn jieklu, isir tħawwil ta' siġar partikolari, isir testjar tal-ilma,
isiru screenings mal-passaġġi biex meta jkun hemm in-nies ma jtelfux in-natura u l-asafar li jkun hemm preżenti, ġifieri bħala maniġjar isir ħafna biex ngħidlek. Il-ħin qatt mhu biżżejjed. Sintendi. X'irwol għandha riserva biex taqajjem għarfien għall-ekosistema Maltija? Iva, riserva barra li hija importanti ħafna biex jistriħu fiha l-asafar u annimali oħra u wieħed mill-ftit postijiet fejn tista' tgħid they are left undisturbed ma jtellifhom xejn. Però għandha role doppju għax għandha role importanti ħafna ta' public engagement. Ġifieri ħafna min-nies jien nieħu gost meta nisma' nies li jkunu għadhom kemm żaru waħda mir-riservi tagħna fosthom is-simar jgħidulek il-għami qatt ma bsart li hawn Malta u daqshekk speċi ta' asafar. Ġifieri ir-riserva għandha rol importanti ħafna biex teduka il-poplu għalfejn għax inti ma tista' qatt jimpurtak jew trid tieħu ħsieb in-natura jekk inti qatt ma esperjenzajt in-natura. U s-simar huwa wieħed minn dawk il-postijiet li huwa ideali biex bniedem jesperjenzja n-natura. Infatti, tajjeb ngħidu li aħna niftħu għall-pubbliku bejn il-perjodu ta' Settembru u Mejju kull sena. Niftħu 3 darbit fil-ġimgħa fil-għaxija u niftħu wkoll nhar ta' Ħadd. Id-dħul huwa dejjem b'xejn għax aħna ma nagħtux prezz biex bniedem igawdi n-natura u fl-istess staġun, fl-istess perjodu, filgħodu ikonna tfal tal-iskejjel li jiġu klassi bħala parti mill-kurrikulu tagħhom u jqattaw nofstanar ġewwa r-riserva. Dejjem ukoll dħul b'xejn u dawn nkunu fully booked mill-ewwel tista' tgħid għax propju importanti li għalina ngħaddu dik il-forma ta' edukazzjoni lit-tfal. Ekku, niftakarni, tkun żgħar ikun niġi. X'miżuri ta' sigurtà hemm għall-viżitaturi? Ħanejdlek, jiena pjuttost ngħidlek bil-kontra, l-miżuri ta' sigurtà ġewwa s-simar mhux qegħdin għall-viżitaturi, qegħdin għall-ambjent. Jien inħobb ngħid li aħna hemmhekk qisna deħlin fid-dar ta' ħaddieħor. Hemmhekk deħlin fid-dar tal-niefet li jgħixu hemm, tal-kamaleonte, tal-asafar li jkunu hemmhekk, ġifieri il-miżuri ta' sigurtà li hemm bażikament huma biex aħna kemm jista' jkun inkunu ċerti li l-impatt tal-bniedem fuq ir-riserva ikun minimu. Għax inti meta għandek klassi tfal, pereżempju, eċitament, ajjat u forsi naqra ġiri, kemm jista' jkun allura anke kif inhu magħmulin il-passaġġi kif rajtu sewwa fil-filmat, mal-ġnub għandek munzelli ta' ħamrija mħawlin bis-siġar. Dak propju qegħdin hemm mhux għax aħna ma rridux in-nies qisu jaraw l-ilma li hemm fin-nofs, ma biex meta bniedem miexi lejn il-kmamar minn fejn jossorva l-asafar ma jkunx qiegħed itellef in-natura bl-istorbju ta' kliem, eċċetera. Ġifieri dawk huma l-miżuri li hemm in place. Il-kaċċa tal-asafar kellha xi effett negattiv fuq ir-riservi? Ħanejdlek, iż-żminijiet inbidlu. Is-simar ġiet stabilita fil-bidu ta' snin disejn. L-ewwel snin il-verità kienu diffiċli għax kienu pjuttost problematiċi meta tinżel fil-ħodu s-simar u ssib li l-fens ta' mad-dawra tkun imċarta u tidħol ġewwa u ssib li daħal xi ħadd u spara fuq xi asafar li kien hemm. Dawk iż-żminijiet inbidlu, dawn l-affarijiet m'għadhomx jiġru. Il-verità hija li hemm problemi oħra li qabel ma kienx tiffaċċja r-riserva imma li llum qiegħda tiffaċċja. Ġifieri għalkemm ir-riserva per se hija protetta mal-borduri tar-riserva eżatt in-naħa l-oħra tat-triq litteralment illum tilab bini fejn qabel kien hemm bini ta' solar wieħed kienu fil-leġġaturi tas-sajf allura post kwiet ħafna, illum tilejn 7 solari ta' bini. Propju dal-ġranet għadna kemm irċevejna ritratti ta' binja partikolari li tant għandha dwal mal-galleriji tagħha, id-dawl li qed jirrifletti fuq l-ilma tas-simar u ovvjament qed igerrex l-asafar mill-post. Ġifieri hemm problemi ġodda biex ngħidlek tal-post. X'inhu r-rwol ta' xi ħadd li jaħdem fir-riserva u x'tagħmlu? R-rwol huwa wieħed sabiħ jiddependi kif tħares lejh għax huwa sabiħ għax qiegħed taħdem barra u qed taħdem fin-natura. Imma ġurnata tipika tal-persuna tkun li malli jidħol is-simar l-ewwel ħaġa li nagħmlu hija li nirrekordjaw l-ispeċi ta' safar differenti li jkun hemm fil-post għax peress li ħafna safar hawn Malta huma tal-passa allura jinbidlu ta' spiss mela dak huwa importanti li ħana nkunu nafu x'hemm. Fix-xogħol hemm element qawwi ta' riċerka wkoll għax nagħmlu riċerka bħal bird ringing li jkun kważi ta' kuljum. U mbagħad hemm xogħol manwali għax inti trid tara għandek in-nies li l-passaġġi huma clear jekk inti trid tagħmel xi xogħlijiet ġodda tippjana l-ħin u trid il-ħin u x-xogħol. Ġviem hemm element qawwi ta' xogħol manwali wkoll. Imma all in all huwa xogħol sabiħ.
Il-futur tar-riserva għadu f'riskju? Iva, kifetlek, kif propju għaccennajtlek għal daw il-problemi, ġviri żdiedu n-nies Malta, żdied il-traffiku, u la safar huma suscettibbli għal ċertu ħsejjes, pereżempju jekk jgħaddi motur u jfaqqalu silencer jew jgħaddi trak kbir u jpaqpaq il-ħorn f'daqqa, dak ħajgerrex la safar, ġifieri iva, s-simar ħadbati qed narawha diġà qiegħda tbati anke minħabba l-bini u sakemm ma jsirx xogħol ta' intervent fis-simar li tikber ir-riserva, forsi tikber iktar fuq in-naħa ta' wara, iktar il-ġewwa fejn m'hemmx bini, iktar il-ġewwa l-bot mit-triq prinċipali, naraw li s-sitwazzjoni ħajkollha sfortunatament effett negattiv fuq is-simar. Il-problemi qegħdin hemm, issa l-Ewropa da kemm introduċi dik li jgħidula ir-Restore Nature Law, hija liġi li qiegħda qisha timbotta lill-membri stati biex jagħmlu xi ħaġa biex jirrestawraw iktar postijiet tan-natura u nisperaw li l-awtoritajiet bażikament dejjekt jagħmlu xogħolhom fuq din il-liġi u forsi postijiet bħas-simar jikbru. L-ewwel semmejt fuq ir-riċerka. X'tip ta' riċerka qed issir? Ħanejdlek ir-riċerka li nagħmlu hija varjata. Ħantik eżempju, waħda mill-iktar elementi importanti ġo riserva bħal tas-simar li hija wetland li allura hemm l-ilma u l-ilma huwa importanti huma l-parametri tal-ilma. Hemmhekk aħna nagħmlu riċerka fuq il-parametri tal-ilma, ossiġnu, salinity, nitrati li jkun hemm fl-ilma dak huwa importantissimi. Nagħmlu riċerka fuq il-ħut u l-ħajja li hemm fl-ilma. Għalfejn għax jekk inqala xi ħaġa u jmutu l-ħut, ovvjament ħajbatu la safar. Nagħmlu riċerka fuq il-kamaleonte, fuq il-qanfut, nagħmlu riċerka fuq il-friefet, il-mozz li jkun hemm ukoll. Għalfejn għax fin-natura kollox huwa ħolqa. Jekk tmurlek ħolqa waħda, ir-riskju huwa li jikrolla kollox. Allura dik intu importanza u nagħmlu diversi xogħlijiet. U n-nies meta jiġu jżuru r-riversa, x'jistgħu jagħmlu biex ma jfrixklux il-ħajja salvaġġa? Ħanejdlek biex ma tfixkilx tirrispetta naqra il-regoli sempliċissimi li għandna fir-riserva. Ġifieri fir-riserva aħna n-nies ir-regoli li ngħidulhom huwa kemm jista' jkun tajtux, titkellmux tajtu, mobiles jgħajtu tħallux, tmissu xejn, ġir li taraw, ħudu gost, ħudu ritratti, imma l-bqija tmissu xejn. Ġir tiġbrux kamaleonte, taqtawx fjura, taqtawx skuk. Jekk il-bniedem jirrispetta dawk ir-regoli sempliċi kif qed qabel li inti qiegħed isek id-dar ta' xi ħadd, inti ma tmux tieħu l-affarijiet minn fuq il-komodina tan-nies, tħalli kollox hemm. Jekk tagħmel hekk, l-effett ikun minimu tkun tista' tgawdi s-simar u jgawduha ta' warajk ukoll. Waħda tal-aħħar minn fejn bdiet timraħ il-ħajra biex tibda f'dan il-qasam? Tajjeb, jiena nista' ngħid twelid fil-bird life dak iż-żmien qabel kienet l-MOS, ġifier meta kont tifel il-papa tiegħi kien involut u niftakarni tifel għadet issir ladira u l-passjoni baqgħet hemm. Mbagħad wara li bnejt karriera ġo bank lokali ngħidlek il-verità mill-27 sena naħdem hemm, iddeċidejt li kien iż-żmien li naqleb full time għal mal-bird life taħdem NGO Malta mhijiex faċli, l-pagi mhumiex tajbin sfortunatament imma tħossok li qed tagħmel xi ħaġa għal-ġid għal-Malta, għan-natura u dik hija sodisfaċenti ħafna. Mhux hekk tħoss sodisfazzjon li toħsib in-natura, l-kultura, xi ħaġa sabiħa ħafna. Preċiżament. Grazzi ħafna Mark tal-li kont magħna, grazzi intom tal-li segwejtuna u nisperaw li ħadtu gost.